Program tagħna This Celebrity Night dan huwa l-programm illi fih qegħdin żommulkom kumpanija kull nhar ta' sibt filgħaxija u minn hawnhekk pubblikament nixtieq nirringrazzjakom għal mod pożittiv illi qegħdin tilqgħu wkoll dan il-programm. Fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet kelli l-opportunità li nkun qiegħed fit-teatru waqt li kienet għaddejja s-serata finali tal-Anja tal-Poplu ta' din is-sena. U kontu numerużi li ġejtu ssibuni anke minn fost l-udjenza biex tgħidu li proset ukoll ta' dan il-programm u tirringrazzjawni wara kollox għaliex qed inġib il dan l-artisti u ndaħħalhom fi djarkom u qed issiru tafuhom aktar. Mhux intom tirringrazzjaw lili, imma jien nirringrazzja lilkom li lqajtu dan il-programm din l-idea li kellna flimkien hawnhekk it-tim ta' F Living u aċċettajtuha tant illum il-ġurnata wkoll sar appuntament ta' kull ġimgħa. U kif kont qiegħed hemmhekk f'dik is-serata ma setax jonqos illi iva, għamilt ukoll l-istedina biex l-ewwel tliet kanzunetti, l-kanzunetti klassifikati fl-ewwel tliet postijiet ikunu appuntu il-mistiedna speċjali tal-programm tal-lejla. U nibda immedjatament billi magħna fl-istudio nistieden lill-kantawtriċi li klassifikat fit-tielet post il-kantanta Rita Paċ. Kif inti Rita? Mhux ħażin grazzi. L-onet nixtieq nirringrazzjak tal-istedina tiegħek fil-programm. Mu nagħti wkoll il-merba lil kull min qed isegwi l-programm ukoll. Ekku, nirringrazzjak illi aċċettajt l-istedina u għażilt ukoll li tqatta s-sibt filgħaxija magħna hawnhekk fuq F Living Channel ukoll ma' telespettaturi li żgur għandhom ħafna kurżitajiet fuq Rita Paċ. Inti għadek kif ħirġa minn sena ta' suċċess enormi bil-kanzunetta li ktibt inti li inti tagħha kont l-awtriċi il-kanzunetta jien ma naħdimx. U hemmhekk rajna sfumatura ġdida ta' Rita Paċ, Rita Paċ il-mara tad-dar, Rita Paċ l-omm. Żgur kienet biografija tiegħek dik il-kanzunetta jien. Tiegħi biss ma ħadd spunt anke mill-ħajja tiegħi għaliex il-kanzunetta nibtet fil-fatt minn ċajta, fil-verità. Konna grupp ta' nisa li wara li wassalna it-tfal tagħna l-iskola konna din nitkellmu u bdew jgħidu allura inti tħalt taħdem lejna din ma tħalx hi mhux qed naħdem u sabuħu dalhom. U nfajna nitqgħu speċi ma jkollniex nagħmlu aħna xejn ma tarax. Allura minn hemm ġiet id-diska jien ma naħdimx. Fil-fatt kienet hija huwa titlu nistgħu ngħidu ironiku kważi jien ma naħdimx għax fil-verità fil-kanzunetta joħroġ illi l-mara tad-dar il-ħin kollu għaddejja minn filgħodu sa flaxija. Ma nafx inti xkonxja mill-kritika ħarxa li ntlaqet biha din il-kanzunetta mill-movimenti femministi. Riefnu sħiħ kien hemm, kien hemm. Kif twiġġieb għad il-kritika? Jiena din hija fażi li jiena għaddejja minna li qiegħda id-dar ma' tfal u eventwalment se nerġa' nidħol ix-xogħol. L-importanti dejjem li dejjem nisħaq fuqha jien li l-mara jkollha l-għażla mhux tkun sfurzata toqgħod id-dar. Għaliex anke jekk toqgħod id-dar għandha tiġi apprezzata mhux għax ir-raġel huwa l-breadwinner il-mara tiġi meqjusa inqas għaliex mhix xogħol tagħha li qed tagħmel id-dar. I xorta qed timmaniġġja id-dar kieku ma tkunx mara bil-aqal il-paga tar-raġel ma sservix, iġifieri, hemm ħafna affarijiet li wieħed jista' jgħid fuq il-mara tad-dar u mbagħad ovvjament l-importanti illi xorta waħda jien nagħtaw iċ-ċansis kollha lill-mara tad-dar u lil kwalunkwe mara oħra li jekk jiet toħroġ taħdem kemm bħala korsiż u kemm oħrajn, toħroġ taħdem fil-fatt hemm ħafna nisa tad-dar li wkoll jagħmlu xogħol part-time. L-importanti li l-opportunitajiet ikunu ugwali. Kif inbidlet Rita Paċ minn Rita Paċ il-single għal Rita Paċ il-mara miż-żewġa u llum Rita Paċ l-om? Ifhimni, ovvja li tinbidel u ġifieri l-ewwel taħseb għalik innifsek biss, mbagħad tibda il-ħajja tiegħek iddur madwar il-familja tiegħek, tibda tgħixha għar-raġel u għat-tfal. Ħassejt din il-bidla f'ħajtek ġifieri? Hija bidla sabiħa ħafna. Ġifieri nista' ngħid li bħala persuna
jina sirt, mux għax qabel ma konċ kontenta, ma sibt ovvjament iktar raġunijiet biex nkun kontenta, x ovvjament bħala persuna inħossni li sirt iktar sinjura, sinjura mux flan ta' flus, għax ovvjament flan ta' flus tmur l-ura, fil-verità, sir sinjura f'dak li ju ferħ, f'dak li ju emozjonijiet, f'dak li ju fulfillment, fl-esperienzi li taddi minnom, inħossni li anka bħala ħajja titgħallem ħafna meta inti ikollok it-tfal u meta inti tiżewweġ u tibda tqatta' ħajtek ma' persuna li jkun jafek inside out li tista' tafdaħ. Iż-żwieġ huwa fil-fatt xi ħaġa verament sabiħa. U naħseb illi wara kollox tibda mill-punt li inti tkun fulfilled waħdek. Mbagħad meta issib persuna oħra, mhux issib persuna oħra biex timla vojt, imma biex iżżid ma' dak li għandek. Biex jikkumplimenta. Eżatt. X'jagħmlek kuntenta, Rita? Li nara għal ta' madwar kuntenti. Dik hija l-ewwel ħaġa li tagħmilni kuntenta. Li nara tbissima fuq wiċċ wlidi, li nara tbissima fuq wiċċ ir-raġel, li nara l-kulħadd ferħan, li x'in jidħol ir-raġel mix-xogħol pereżempju, l-ewwel ħaġa li jmorru tfal fuq u jiġifieri anke żgħira li għandha sena u nofs, tibda tajjed papa u hekk, hija xi ħaġa indeskrivibbli, hija bellezza, hija xi ħaġa sabiħa. Anke dik il-ħaġa li nkunu kollha miġburin madwar il-mejda niklu. Hija esperjenza oħra. Meta nkun eżempju qed inlibbes it-tfal. Qed ninotak l-affarijiet iż-żgħar imma li jduru mal-familja. Aha. Eżatt. L-tifel għażiltlu isem partikolari, Danieli, isem ukoll Malti. Le, x'kienet l-idea? Eh, le, dik kienet. Ifimni naħseb li huwa cute bħala isem ukoll. U tat-tifla Lisa Marie. Lisa Marie. Lisa Marie hija interessanti għaliex jiena l-kunjata tiegħi ġiet nieqsa 5 xhur qabel ma żewġna. U kienet mara tal-ġen, kienet mara li kont naqbel ħafna magħha, it-tnejn aħna konna nħobbu ħafna l-annimali u li kien għalina d-dar nagħmlu għażu, jiġifieri, għax kull annimal li naraw barra rridu niġbruh. Ovvjament il-kunjat ma tantx kien japprezza din il-ħaġa imma ma kellix iċ-ċans li ngħix magħha. Tifa ma aħna ngħixu mal-kunjat, ir-raġel tiegħu huwa tifel uniku. Rita, din mhix l-ewwel darba tiegħek fil-festival, fil-fatt ikolna ngħidu li għandek numru ta' kanzunetti li inti magħruf għalihom ukoll li pparteċipaw f'Lanet tal-Poplu. Kif tirrakkonta din il-memorja li għandek ta' dan il-festival? Mela, jiena nieħu pjaċir nieħu sehem f'Lanet tal-Poplu għal raġuni li nista' nikkonċentra l-iktar fuq il-kanzunetta mhux fuq l-image u fuq kif ħanamel xari u ħafna minn dawn l-aċċessorji, jiena skont l-opinjoni tiegħi ċertu tlellix huma żejda. Mhux ħadd toħroġ tkanta bil-piġama ovvja, ma il-biċċa li biex jasal messaġġ ta' kanzunetta kultant iktar ma żżid, iktar tneħħi mill-messaġġ. U li hemm tajjeb fl-anja tal-poplu li l-kantanti ma jkollhomx dik il-pressjoni fuqhom li jridu jqogħdu jmorru rehearsals mad żeffina u ħafna minn dan. Jiena fil-fatt fejn ikun hemm minn dawn it-tip ta' festivals ftit li xejn ikolli ċans nidħol għalihom għax xi nilhom il-ġurnata għandi ġurnata għandi pjuttost x'nagħmel, jiġifieri. Però ovvjament jiena nieħu pjaċir nidħol festivals oħrajn ukoll. Kemm bħala ġifirina ġili tħadd bħala kantanta, ġili tħadd bħala kantawtriċi, ġili tħadd nikta bħal ħadd ieħor, ġifieri. Hija rajt pratikament l-esperjenza minn lati kollha. U dejjem kienet esperjenza sabiħa u meta taħdem ma' ħadd ieħor anke ma' mużiċista li jdoqlok live, tiskanta kemm tieħu pjaċir iżjed ukoll għaliex tara l-bniedem kif qed jinterpreta pjanist jista' jinterpreta kanzunetta b'mod differenti. U ikun hemm dik iċ-ċerta chemistry bejn il-kantant u l-pjanist. Ma meħdim dis-sena. Jiena dis-sena ħdimt ma' Mark Lorenz Amit, li huwa pjanist eċċellenti. U ħabib tagħna wkoll tiegħi ta' raġel, missieru Teddy Zammit huwa kantawtur ħabib tiegħi li ġieli kantajt miegħu. Ġieli ddwettajt miegħu. Allura esni kienet xi ħaġa naturali li nażel lilu. U huwa bniedem illi meta inti il-kanzunetti tiegħi jifhimhom. Għaliex jiena l-kanzunetti tiegħi jekk ma jkunx pjanist li kapaċi jagħmel affarijiet daqsxejn komplikati, meta niktab għalija nnifsu nħobb niktab ikkumplikat.
biex inkolli iktar fejn reċta u noħroġ iktar. Fil-fatt xit ngħidilek din, f'battibek il-kanzunetta li bija klassifikajt fit-tielet post fl-għan tal-poplu ta' din is-sena, rajnik tinterpreta ħafna u fil-fatt irbaħt il-premju għall-interpretazzjoni. X'messaġġ rid twassal bil-kanzunetta battibek illi s'issa ma kontx għadek wassaltu bil-kanzunetti l-oħra li ktibt, li inti ktibt ħafna kanzunetti. Iven, il-messaġġ ma ħareġ minni biss, ħareġ minn mill-awturi Emil Kaljabejlis u raġel tiegħi Paul Attart. Essaċ il-battibek huwa meta inti kollok tnejn minni sedin jillitikaw bejn jitkom sewa. U għandek parallelizmu bejn il-lajdut li kien isir fil-villaġġi antiki. Li ħafna drabi fil-pjazza kulħadd jaf il-xulxin. Hemm kelma Maltija li għadin kiġifieri kulħadd jaf l-affarijiet ta' kulħadd. Id-dar żgur waslu għalija, tibda bil-e, mhux vera. Eżatt. U ovvjament ikomplu jżidu magħhom bħalma meta inti qed tilab telefon, kulħadd iżbiċċa. U minn wieħed jien naf kiser difreħ tispiċċa li spiċċa qata' jgħidu barra ġi. Insomma. F'battibek imma semmi anke. Għandek ukoll l-idea tal-internet. Lilhom il-ġurnata l-istess ħaġa qed tiġri fuq l-internet li inti jista' jkun li bniedem ma jaqbix miegħek f'opinjoni jew f'mod ieħor jew anke fuq Facebook u tispiċċa. Jien naf, qed jitkellmu fuq bniedem u jisemmulu l-mara u t-tfal u l-kelb u l-qattus u f'daqqa waħda titri imma. ċinu jiġi? Kif qed isemmu kollox fuq dal-bniedem jista' jkun veru jista' ma jkunx, jiġifieri ma jekk jien ma naqbilx miegħek fuq xi ħaġa m'għandux x'jaqsam. Tsijuk jew nannuk ta' fint, ġifiri. Rita, l-aħjar mod li wieħed jifhem kanzunetta bla dubju huwa li jismagħha. U jiena nistiednek biex issa minn awtiet ieħor ukoll tinterpretana din il-kanzunetta, naf li se tinterpretana wkoll kanzunetta oħra aktar tajt fil-programm li hija. Kwadri awtont li titratta dwar kif is-soċjetà. Ħafna drabi aħna niġġudikaw in-nies ngħidu min jitwilet tont ma jmutx kwadru. Sejna libta bil-kontra li min jitwilet kwadru jista' jmut tont. Il-biċċa x'jiddetermina minu tont u minu kwadru. Min aħna biex niddeċidu minu tont u minu kwadru. U l-biċċa li x'joħloq il-kriminali, x'joħloq in-nies morda mentalment. Qed nagħtu ċans. Is-soċjetà kultant toħloq dawn in-nies u mbagħad tipprova tirranġom bil-pilloli jew b'metodi oħra. U mbagħad meta nfallu ngħidu li huma falliment. U hija ħaġa ħażina li bniedem tkissru b'dak il-mod. Jiena se nerġa' narak żgur għas-sajf illi ġej, għaliex inti flimkien ma' Audrey Marie irbaħtu dritt li jkollkom kanzunetta finalista din is-sena grazzi għar-rebħ tat-televoting is-sena li għaddiet u għalhekk żgur inti flimkien ma' Audrey Marie settuna xi ħaġa interessanti ma nafx jekk xi tiżvelalhom l-istil fuq xi xi rock totalment differenti. Sa l-oħra rajna żewġ figuri kważi ħarġu mill-mitoloġija. Fil-fatt, il-ktieb għalik, l-Agenda Bookshop, huwa ktieb jismu Awaken. Dan se nirregalaw lek ukoll bħala ringrazzjament ukoll li ġejt fil-programm. Ħammorru għal Meet ta' Persephone. Wow, tajjeb. Però l-awtriċi hemmhekk kebet iddeċidiet illi iddawwar ukoll dik il-Meet ta' Persephone għal ġurnata tal-lum, però xorta waħda se jkun hemm din it-taqbida bejn il-ħajja u l-mewt bħalma nafu il-Meet ta' Persephone huwa naturalment ikkaratterizzat minn dak. Grazzi ħafna li kont magħna Rita, dan għalik, grazzi għall-Agenda Bookshop u naf li inti tapprezzhom kodba ġrajjitek, forsi min jaf tnebħek għal xi rakkonti u kollox jista' jnebħek. Forma ta' poezija, forma ta' kanzunetta. Grazzi li kont magħna. Grazzi ħafna lilkom. Rita ħad tibqa' magħna kif għattilkom biex tinterpretanna żewġ kanzunetti tagħha. Ma wkoll għal madwar il-mejda fejn ikonna id-diskussjoni fejn hemm ikun bad ninaqdu il-personalitajiet kollha f'daqqa tal-lejla. Kif għattilkom, Rita qiegħda sipposta biex tinterpretanna il-kanzunetta illi bija ikklassifikat fit-tielet post fl-għanja tal-poplu ta' din is-sena, is-silta Battibek.